Il-kap tal-oppożizzjoni beda jagħmel allegazzjonijiet ġodda u spiċċa ma jridx jitkellem dwar l-ikbar gidba politika fl-istorja ta' pajjiżna. Dik li Egrant hija kumpanija ta' Michel Muscat, mart il-Prim Ministru. Meta mistoqsijek quddiem il-maġistrati inkwerenti u sejressa provi dwar dan, Busuttil reġa' qal illi le u din id-darba sab skuża ġdida. Se tkun qiegħed turi xi provi jew għandek xi provi fuq il-każ tal-Egrant u l-allegazzjonijiet li qed isiru? Fuq il-każ tal-Egrant mhux każ li jien ħriġtu. Dwar din il-gidba Simon Busuttil organizza protesta nhar il-Ħadd li għadda. Iżda mitlub għal provi fil-jum li il-medja nazzjonalista inqabdet tikdeb li l-provi setgħu tqattaw fix-xreder, Busuttil ħarab. Il-każ ta' Egrant kif taf kienet il-ġurnalista Defni Caruana Galizia illi ħarġet bih. Għaddew 5 ijiem meta feġġet din il-gidba fuq il-blog ta' Caruana Galizia illi Simon Busuttil prova jirkeb fuqha. Kienu 5 ijiem fejn kontinwament kien mitlub jipproduċi l-provi. It-tieni punt, il-kap tal-oppożizzjoni diġà ħela l-ewwel 4 minuti u ma ġabx prova waħda. U jien nisfidah biex il-lejla iġib provi. Issa, tini prova waħda ta' dak li qed tgħid. Intik provi mela le? Ok, mela le. Ħana jlek Prim Ministru. Hawnhekk mhux f'qorti qegħdin. Nerġa' ngħidlek, nerġa' nisfidak. 7 minuti għamilt tini prova waħda ta' dak illi qiegħed tgħid. U hawnhekk veru, hawnhekk mhux qorti, imma hawnhekk mhux kummedja laqqas. Iżda provi Simon Busuttil ma seta' qatti kollu, tant li dan kollu ħareġ ċar kristal fid-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja f'Xarabank. Il-Prim Ministru daħal hawnhekk jgħid li jrid il-provi minn għandi u ser joħroġ minn hawn jippretendi li l-provi jridhom minn għandi. Għax fuq kollox Busuttil jemmen illi xogħlu iparla biss. Ir-responsabilità mhijiex tal-kap tal-oppożizzjoni le. U mhuwiex xogħli illi nidħol fid-dokumenti u mhumiex veri ta' min huma minn fejn ġew, mhix xogħli. Xogħli hu li nikkummenta